Jiena Edwin. Jien Frankie. U aħna Duo Blank. Aħna tista' tgħid inna nipproduċu flimkien ħafna qabel ġew formati Duo Blank. Infatti bdejna naħseb fin-1990 fl 1990 proġett kien jismu Progeny dak iż-żmien. Kien żmien fejn f'Malta id-dance music kienet qed tibda tidħol bil-mod. Barra kien hemm ir-rivoluzzjoni biex ngħidu hekk tal-acid house u tat-techno ġo Detroit u l-house music li kien ħirex minn Chicago. Però Malta ovvjament kienet qed tindaq ftit fil-clubs u aħna konna ġejjin minn żmien meta jiena kont għadni ħirex mis-sixth form. Fejn kien diġà kellek xi bands tinje. Jiena fi żmien hawn Malta kien hawn għaqda ġo tinje fej kien hemm assoċjazzjoni sportiva tinje. U kien hemm ħafna kmamar fej kien hemm ħafna jipprattikaw sports differenti u fosthom ukoll kien hemm kmamar fej jiġġemjaw bands lokali. Frank kien niftakar kien laħaq dik is-sin. Jiena bdejt fi żmien qisni meta dik is-sin kienet spiċċat. Fatt aħna konna nirħarsjaw il-typical garage tal-mama papa tiegħi. Kienna nibbiljaw l-ewwel setup ta' min jgħid li dak iż-żmien laqgħa ma kienx hawn is-software li hawn. Ġifieri aħna dak huwa l-ewwel sint hemmhekk il-Yamaha V50 li huwa l-ewwel sint illi xtrajt prattikament meta kelli l-ewwel job. Ġifieri xtrajtu bin-nifs insomma minn ħanut li m'għadux jeżistilhom il-ġurnata nagħni l-belt. U lew aħna konna speċi nippuljaw ħafna bejnietna, ġifieri konna nixxu equipment bħal pereżempju. Niftija mhux ħanixtru biex nkunu nistgħu nżidu mas-setup li kellna. U nagħdu setup biex sound. Aħna kien jiġobna electronic music, bdejna b'dal proġetti li beda jgħid Frankie li kienu jisu more pop like electronic synth pop u jisu daqsxejn dance fih. U mbagħad bdejna naqra nagħmlu proġetti aktar house. Kena l-ewwel kuntratt, poi konna nagħmlu Italo House. Eżatt, imxejna ħafna ma' żminijiet dak iż-żmien, jiġifieri ma' trends ġodda li kienu qed jinħolqu u fej bdejna naraw opportunitajiet tajbin għalina għax aħna konna qed nikkejterjaw għal dawk is-sounds u għal dak it-tip ta' li ġara dak iż-żmien id-DJs f'Malta kienu qed jidħlu bil-mod fil-production. Però ma kellhomx idea ta' technical idea anke music. Allura aħna konna ħafna drabi nagħmlu proġetti magħhom ma' DJs diversi bħal Manuel Bella, bħal David D, bħal ukoll mbagħad eventwalment Owen J pereżempju. U magħhom konna ħdimna li huma kellhom l-insight tal-mużika, ovvjament tas-sin tal-mużika dak iż-żmien u aħna kellna in-knowledge fl-istudio illi kellna ovvjament elaborate kif qed taraw keyboards, mixers, kellna hawnhekk hawn l-atar li konna naħdu fuq. Ekku, u basically mbagħad kif ix-xena tat-techno tar-rave Malta kienet qed tikber kienu ħeġġuna biex aħna naqilbu naqxejn style u qlibna għal Duo Blank, riġna album Owen ovvjament kien l-ewwel album tiegħu, u speċi kellna 4 tracks fihom, bad konna ħriġna l-ewwel album fil-1999. Hectic Electric u minn hemm il-qudiem beda perjodu ta' lives u releases. Illum rġajna ntqajna flimkien, tista' tgħid dawn l-aħħar 5 years konna still attivi flimkien imma f'xi ħaġa differenti. Iddeċidejna li nikkontribwixxu ħafna f'għaqda volontarja Malta jisimha Electronic Music Malta, u tnejn aħna għandna roles fiha. Riċentement Frank ukoll xammar il-kmien flimkien ma' Mike Desira u ddiżinja l-ewwel synth device li qatt ħareġ f'Malta li huwa Storbju u nkont ukoll fil-proġett tiegħu. U għamilna proġett flimkien The Machine li kienu ukoll parti minn Circuits Festival li jsir kull sena minn Electronic Music Malta. U minn hemm tlaqna biex ngħidu hekk fil-ġerni biex nagħmlu productions u lives. Mela l-ħanaqlu issa għandna 909 hawnhekk, ħanażlu l-istrument fil-kastana u għal-bass drum u ħanoħolqu loop għal-bass drum. Il-volume miftuħ, very basic loop, some adjustment. Sa nażlu bis-select button il-hi-hats, nażlu il-close hi-hat, u niftħu l-volume tal-hi-hat u nipprogrammaw pattern ta' hi-hat. Nżidulhom l-accent u nagħmlu 16ths tagħhom.
Unek għanna l-hi-hat, nistħu l-ftit id-DK. Nistaw neġġastjaw biex hawnhekk nġibu d-DK li nixtiequ, it-tul tan-nota fis-sens. U hekk għandna basic pattern between kick u hi-hat. Iktar il-qoddim nżidu aktar instruments bħal snare, claps u affarijiet oħra. Basically, li se nagħmlu issa huwa we're gonna show how we're gonna record the RD8 li hija 808 clone mal-909 and they are being driven minn ġo software tagħna li qed nużaw hawnhekk li huwa Ableton. U bħalissa dawk is-sounds li kien programma Frank, they are already inside ovvjament qed jiġu rekordjati minn ġol 909 u issa daħlet fix-xena wkoll l-RD8 hija klon tal-predeċessura tan-909 it-TR-808. Infatti dija tal-Behringer hawnhekk pereżempju biex tipprogramma għandek dan is-sequencer. Qed nipprogramma rimshot pereżempju, wieħed jilgħab mal-volume to get the right level. U bħalissa symbol għaddejja, famuża klassika symbol analog tal-original tal-808 u r-rimshotija wkoll ħoss analog. U li għandek tajjeb anke meta tkun live inti you can at any time timmutja u tanmutja il-ħoss il-dikija xi ħaġa utli ħafna meta tkun qed tipperformja live ukoll. Plus ukoll għandek feature tajjeb ħafna li jagħmluha id-drum machines tal-lum li inti tista' tagħmel roll, jiġifieri jekk immorru fuq il-rimshot ikun selected u nażlu illi nagħmlu note repeat pereżempju at any time. U hawnhekk qed niktbu letteralment jiġifieri kif qed taraw it's being written. Once li repeat huwa attiv però mbagħad jibqa' attiv. So this is the way one can record minn ġo drum machines sinkronizzati ma' software u mbagħad inti tirrekordja aħna kif se nirrekordja kollox live ġo Ableton. Dan il-ħoss li qed nisimgħu bħalissa huwa ħoss li huwa emulation ta' TB303. Għadna kemm konna qed nitkellmu fuq Roland Classical Drum Machines tal-80s illi mbagħad saru s-simboli tal-dance music. Imma hawnhekk aħna m'għandniex 303 u dejjem ħedimna b'emulations ta' 303. Fil-passat kellna fin-90s kellna Innovation Base Station li hija magħrufa ħafna. U 303 in a sense it was a very simple instrument, imma effettiv ħafna. U f'dal każ hawnhekk pereżempju qed nurikom setup fejn għandi dan is-sequencer li huwa modular sequencer li huwa Stilson Hammer li hu dieħol ġo oscillator li huwa verament elaborat li huwa il-Verbos Complex Oscillator. U barra minn hekk dan mbagħad għaddej qed jiġi proċessat għal ġo mixer. Jiġifieri it's a simple setup, però kif kienet sempliċi wkoll it-303 hawnhekk qed nużaw parti żgħira ħafna biex ngħidu hekk minn modular biex nagħmlu dan il-ħoss vera effettiv ta' simili għal 303. Li rajtu qabel rajtuna il-proċess ta' meta aħna nkunu qegħdin nirrekordjaw minn ġo l-array ta' hardware li għandna għal ġo software fil-każ ta' dan huwa Ableton. Aħna dan nagħmluh bis-saħħa ta' dan il-desk tal-mid-80s, dan huwa pre-MIDI desk li konna ġibneħ minn Melchior u aħna ovvjament ħallnilu bir-ras u għajmajnieħ u restawrajnieħ, eċetera. Propjament dan desk oriġinarjament kellu section fejn inti tqabbad l-istrumenti, biet ġifieri keyboards, jew guitars, jew anything insomma miking ta' voċijiet, eċetera. U mbagħad kellu dis section li aħna nużawha ġast biex nirrutjaw għas-soundcard li kienet taqbad ma' tape machine. Forsi għada pita għada nkunu nistgħu nitkellmu ftit fuq tape machines ukoll u kif qed nippruvaw nagħmlu xi recordings ġenwinament kif kienu jsiru fl-80s u fil-bidu 90s. Dak li rajtu dawk il-jamming sessions li nagħmlu, we route them minn ġo l-mixer, dan għandu sistema ta' subgrouping illi hija bbażata fuq ZX80 chip li ZX80 kien magħruf ħafna fil-80s għall-Spectrum u insomma kull ħaġa biex ngħidu hekk computerizzata li kien hemm. U hawn dawn is-section fejn inti għandek dak jgħidulhom is-subgroups u aħna kull strument li nixtiequ nirrekordjaw nattivaw minn hawnhekk bħal pereżempju meta kellna drum machine we activated u ntelqu record fuq Ableton. Ħansemmalkom is-scenes biex tieħdu idea
ta' track kif aħna niddeċiedu li nagħmluha. Ovvjament label tintik il-faċilità li l-ħoss li inti tirrekordja u dik hija kick ta' 909 li għadkom kemm rajtu l-ewwel Frankie ġemja fuqha qiegħda recorded bħala audio. U hawnhekk għandek kick għandna sint ieħor li mawrejnkom il-jamming ma huwa dak is-sint aħmar l-SH101 u dan għandek xi loops li ndeċiedu li nagħmlu dak li jkunu rekordjajna live. U mbagħad is-song tevolvi minn stadju għal ieħor. U bekk inti tista' tibbuildja track billi inti tagħmel dawn il-different scenes u issa fil-parti finali ħatarawna waqt li nkunu qed nimmixjaw track. Ġifieri ħadd tisimgħu track mill-bidu sal-aħħar, ħatarawha fuq a different type of screen, fatt ħanaqleb fuq tal-Ableton fejn ikun hemm ikollok it-timeline sieħ ta' track u ħajkolkom ċans tisimgħu din it-track ġdida li qed naħdmu li ma ċandha isem imma li definitely ħanfeaturejawha fil-live DJ fil-indies coming ġifieri sort of days. Bażikament ġifieri aħna fil-proċess li nagħmlu il-mixer nkunu użajnieh fil-bidu biex inkunu ekwalizzajna sejjes qabel ir-rekordjajnihom u mbagħad hawnhekk inkomplu naħdmu minn fuq is-software, ġifieri bħal pereżempju din hija section. Hawnhekk ukoll f'din it-track ukoll użajna xi jiena kelli sent id-dar ukoll dan huwa 2600 fejn daħħaltu ukoll id-dar, ġifieri komplejt naħdem literalment fuq din it-track mid-dar. Interessanti din hija sample naħuda minn Big Bang Theory, copyright naħħejnieh tista' tgħid u mbagħad użajna module ġol modular biex warp jajna dan il-voice sample. Mbagħad kif inkunu happy bil-ħoss, ovvjament aħna nħobbu nimmixjaw ħafna hawnhekk stess. Bil-nużaw ovvjament l-speakers li għanna ġol l-studio. Mbagħad wara nimmixjaw nkunu happy bija wkoll finalment nimmasterjaw it-track u mbagħad inkunu nistgħu nużawha f'DJ sets u ġieli wkoll niddekonstruktjaw it-track meta aħna nkunu rridu nużawha live ukoll. Dan huwa The Grooves, grazzi tal-li segwejtuna.